Kien propju fil-25 ta' Frar li dan il-cruiseliner ta' Wara l-cruiseliner Colombus beda triqtu minn Sydney fl-Awstralja għal cruise ta' 50 jum madankollu llum kawża tal-imxija tal-Coronavirus. Dan il-cruise jinsab Bejn Sema u Ilma jistenna sabiex jirċievi il-fuel sabiex jaqbad triqtu lura lejn l-Ingilterra. Kien fuq dan il-cruiseliner li koppja Maltija kienet maqbuda għal aktar minn xahar. Joe Mercieca u Marthese Bonello, it-tnejn ta' 70 sena, talbu l-għajnuna tal-Gvern Malti sabiex jaraw hux possibbli li jinġiebu lura Malta hekk kif bħala prekawzjoni il-cruiseliner ma tħallix jidħol fil-portijiet Maltin. Il-Gvern Malti sema t-talba tagħhom u wara kuntatt ma' dawk kollha involuti, it-tnejn filgħodu skattat operazzjoni minn Transport Malta li ġabet lura l-koppja Maltija. One News segwa mill-qrib din l-operazzjoni mmexxija minn Transport Malta e kif rikeb abbord lanċa li assistiet l-operazzjoni delikata li rat li l-koppja jirritornaw lura pajjiżhom. 13 mil il-bot minn Malta warajja l-cruiseliner Colombus li fuq abbord hemm il-koppja anzjana ta' 70 sena Joe Mercieca u Marthese Bonello huma ttieħdu Malta permezz ta' pilot boat wara li kien ilhom 42 jum abbord. Hekk kif il-cruiseliner kien ankrat lest biex jirċievi l-fuel sabiex jaqbad triqtu lejn ir-Renju Unit, sar it-trasferiment tal-koppja għal fuq il-lanċa tal-Kooperattiva Malta Maritime Pilots. Kien propju minn hawnhekk li ż-żewġ anzjani Joe Mercieca u Marthese Bonello tniżlu minn fuq il-cruiseliner Colombus fejn tabbew fuq pilot boat u ttieħdu lura Malta. Mument ħelu waqt it-trasferiment tal-koppja għal fuq il-pilot boat kien meta 20 ta' persuni abbord il-Colombus li kienu qed isegwu dak kollu li qed jiġri selmu għall-aħħar darba lill-koppja Maltija. Minn hemmhekk il-koppja ttieħdet lura Malta b'uffiċjali ta' Transport Malta ma' ġenb il-pilot boat lesti għal kull intopp li jista' jinqala Bejn Sema u Ilma. Spikkat ukoll l-aħħar tislima tal-koppja lejn dawk li qattaw iżjed minn xahar magħhom. It-tislima kienet reċiproka. Għal-ħabta ta' 2.5 reġgħu rifsu fuq art Maltija e kif id-dajsa li kienu abbord fuqha waslet f'Pinto Wharf. F'kumment lill-medja eżatt mal-wasla tagħhom f'Malta spikka l-ottimizmu ta' din il-koppja. Dik kienet avventura żvolġiet kif żvolġiet, nisabu qawwijin sħaħ, u l-ispirtu avventurus jifhem. Il-koppja Maltija issa ser toqgħod fi kwarantina obbligatorja e kif huma meqjusa vulnerabbli u jbatu minn kundizzjonijiet mediċi kroniċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.